Ilna kważi sentejn ngħixu f'pandemija. Pandemija li urid snina diversi drabi. Pandemija li tassew uritna li l-mewġ mhux qiegħed fil-baħar. Pandemija li l-gwerra kontrija għadna ma rbaħniex. Il-coronavirus ġabet magħha mumenti fejn il-gvern ħafna drabi kaxkar saqajh biex daħħal miżuri biex jiġġieled il-firxa tal-virus. Però, meta mbagħad f'mument ta' paniku ddaħħal ir-restrizzjonijiet, ħafna drabi kienu miżuri ta' one size fits all u bla dubju li l-pubbliku isaqsi. Bla dubju, il-ġurnalisti jistaqsu. Iżda sfortunatament għal xi raġuni ir-risposti mhux dejjem ingħataw. L-aħħar miżura ta' mitigazzjoni li ħabbar il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern tgħid li mis-17 ta' Jannar iċ-ċertifikat tal-vaċċin se jkun validu għal 3 xhur mit-tieni doża u jibqa' validu biss għal 9 xhur oħra jekk tkun ħadd il-booster. Jekk ma tuħux il-booster u tkun ilek li ħadd it-tieni doża aktar minn 3 xhur, iċ-ċertifikat ma jibqax jgħod. Din il-miżura ġabet ħafna mistoqsijiet magħha għaliex mis-17 ta' Jannar bars, ristoranti, gyms, spas, kazinos, snack bars, pools, clubs, cinemas, teatri, attivitajiet sportivi u kwalinkwe attività oħra li se jkunu aċċessibbli biss għal min għandu ċertifikat tal-vaċċin. Dan jeskludi biss tfal ta' taħt 12 sena li mhux se jilħaq ikollhom iċ-ċertifikat. Kien għalhekk li Net News għamel sensiela ta' mistoqsijiet lil Viċi Prim Ministru. Iżda filwaqt li matul il-konferenza tal-aħbarijiet it-tweġibiet ma natawx, fl-aħħar sigħat din il-Kamra tal-Aħbarijiet batet l-istess mistoqsijiet lis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawxi. Filwaqt li l-email tagħna ma ġietx imwieġba minn Charmaine Gawxi, uffiċjal fil-Ministeru ta' Chris Fern spjegatilna li regoli li jidħlu fis-seħħ fi-17 ta' Jannar huma maħsuba biex jipproteġu l-popolazzjoni u jagħtu saħħa iktar il-booster għax il-programmi ta' vaċċinazzjoni huma l-aqwa arma kontra l-COVID-19. Spjegatilna li protokolli speċifiċi b'rabta ma' dan se jkunu pubblikati fil-jiem li ġejjin permezz ta' avviżi legali. Dwar il-mistoqsija ta' jekk irridux nieħdu booster kull 9 xhur, l-awtoritajiet għalulna li s'issa qatt m'hemmx direzzjoni mill-Aġenzija Ewropea għall-Mediċini dwar it-teħid ta' dożi addizzjonali wara li jingħata l-booster. Staqsejna x'se jagħmel min kellu reazzjoni għall-vaċċin u minħabba sitwazzjoni ta' saħħa ma jistax jieħu l-booster u r-risposta li ngħatajna tgħid li l-każijiet ta' persuni li għal xi raġuni medika ma jistgħux jieħdu l-booster se jiġu eżaminati minn speċjalisti fih dan is-saħħa pubblika. Bqajna mingħajr tweġiba dwar x'jagħmel minnu pożittiv bħalissa u għalhekk wara 17 ta' Jannar mhux se jkun jista' jieħu l-booster. Jidher li dawn il-persuni mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajja normali sakemm jieħdu l-booster li għalih iridu jistennew tal-anqas 4 ġimgħat wara li jgħaddilhom il-virus. Madankollu ngħatajna dettalji dwar x'se jagħmel min isiefer u jkun għadu ma ħax il-booster. Residenti Maltin li jirrotornaw lura Malta wara 17 ta' Jannar se jingħataw perjodu addizzjonali ta' ġimagħtejn fir-rigward tal-validità taċ-ċertifikat tal-vaċċin, perjodu li jintemm fl-ewwel ta' Frar. Wara din id-data, residenti Maltin li ma jkollhomx ċertifikat validu tal-vaċċin se jkollhom jgħoddu 14 jum kwarantina mal-wasla tagħhom lura f'pajjiżna. Dawn il-miżuri l-ġodda relatati mal-booster u ċ-ċertifikat tal-vaċċin jidħlu fis-seħħ fi 17 ta' Jannar.